73% tal-miżuri tal-budget għal din is-sena twettqu. Ħabbar dan is-Segretarju Permanenti Prinċipali Mario Cutajar meta ippubblika d-dokument blisem it-twettiq tal-budget 2016, dokument li jista' daħal fit-tielet sena tiegħu u li permezz hekk il-Gvern ta' rendi kont ta' twettiq tal-miżuri tal-budget. Cutajar irrimarka li dawk li għadhom mhux lesti mhux se jkunu mwarba. Ma jfissirx li l-kumplament ma twettqux. Il-kumplament għadhom għaddej ix-xogħol fuqhom u għax uħud minnhom ovvjament jieħdu iktar minn sena waħda. Hemm ukoll minoranza żgħira li ma ntlaħqux skont il-pjan ma dawk bħal ma nagħmlu dejjem jiġu carried forward tas-sena d-dieħla u nkomplu fuqhom dinja ftit miżuri żgħar ħafna. Cutajar irrimarka li din is-sena twettqu 80 miżura iktar meta mqabbel mal-2014 fil-waqt li meta mqabbel mas-sena l-oħra fl-2016 twettqu 52 miżura iktar. L-ewwel ħaġa li l-aspirazzjonijiet qed jinstemaw u qed jiġu indirizzati, imma fuq kollox bħala kap ta' servizz pubbliku rrid ngħidha li l-Gvern qed jara li l-servizz pubbliku huwa magna li taħdem u jħossu konfidenti li jżid sena fuq oħra il-miżuri għax jaf li se jkunu qed jiġu mwettqa. Is-Segretarju Permanenti Prinċipali sostna li l-fatt li l-Gvern reġa' ppubblika dan id-dokument iġib miegħu turija ta' kontabilità. Żied li l-pubblikazzjoni hija parti minn sensiela ta' tlieta li tnejn l-oħra se jkunu ppubblikati fil-jiem li ġejjin. Għandna l-ktieb ieħor fuq is-simplifikazzjoni, fuq il-mod kif qed innaqsu l-burokrazija u se jkollna ċans nitkellmu iktar dwar din għax hemm proġetti kbar u għamilna ħafna affarijiet fejn jidħol dan il-qasam. Hemm ukoll il-ktieb ieħor li nbdiet ukoll f'din l-amministrazzjoni li permess tiegħu jwieġbu lill-Awditur Ġenerali fl-awditjar tiegħu tad-Dipartimenti tal-Gvern. Dawn huma kollha dokumenti u passi li jsaħħu l-kontabilità fit-tmexxija pubblika.